Il-kumpanija Krypton Capital li la topera fl-oqsma tal-blockchain u l-cryptocurrency sa mill-2007 ħabbret li se tmexxi l-kwartieri tagħha l-Malta. L-aħbar innatat fuq is-sit awtorevoli CryptoVest li rrapporta li l-kumpanija li bħalissa għandha l-kwartieri tagħha fi Kiev fl-Ukrajna se tmexxi l-kwartieri tagħha l-Malta. Il-kumpanija għandha investimenti estensivi f'bosta industri fosthom fil-medja, żvilupp ta' software u kumpaniji fil-qasam tal-kripto u l-blockchain. Krypton Capital qalet li Malta huwa l-pajjiż ideali biex tkompli tespandi l-investiment tagħha. Fl-aħħar xhur il-Gvern għadda mill-Parlament 3 liġijiet li jirregolaw l-oqsma tal-muniti diġitali u tal-cryptocurrency li poġġew lil Malta qabel ġganti ekonomiċi u pjunieri fl-innovazzjoni bħal Ġappun, l-Iżvizzera, l-Istati Uniti u l-Korea t'isfel. Ingħadd li l-liġijiet fosthom l-għadd dwar l-Awtorità tal-Innovazzjoni se jiffaċilitaw l-industrija tal-blockchain waqt li pajjiżna jista' jkun ideali biex il-kumpanija tkompli tespandi l-operat tagħha. Is-sit irrapporta wkoll li fil-ġimgħat li ġejjin membri tal-eżekuttiv tal-kumpanija Krypton Capital mistennija jiġu Malta biex isibu binja adekwat minn fejn se joperaw. Il-fundatur u l-kap eżekuttiv ta' Krypton Capital saħaq ma' CryptoVest li l-ambjent regolatorju f'pajjiżna jappoġġja l-innovazzjoni fit-teknoloġija blockchain u li dan jagħmel minn Malta l-post ideali għal kumpanija Krypton Capital. Intant fil-ġimgħat li ġejjin, l-awtorità mistennija toħroġ l-ewwel set ta' regoli għal konsultazzjoni pubblika biex sal-aħħar tas-sena jibdew joħorġu l-ewwel liċenzji għal kumpaniji fil-qasam tal-cryptocurrency.